E kif pajjiżna tikompli esperjenza temperaturi mill-aktar għoljin u sħana tremenda matul il-lejl, l-Uffiċċju Meteoroloġiku qed ikompli joħroġ it-twissijiet sabiex il-pubbliku jevita li joqgħod fix-xemx. Fit-twissija l-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fakkar li matul il-jum tal-ħamis it-temperatura laħqet l-40 grad Celsius, dan fil-waqt li se tkun qed tinħass 2 gradi iktar milli tkun jiġifieri 42 grad Celsius. Il-pubbliku qed jiġi mwissi sabiex fleqqel ħinijiet tax-xemx jevita li joħroġ barra, fil-waqt li għal dawk li jħobbu jmorru l-baħar huwa importanti li wieħed japplika l-krema protettiva. Huwa importanti wkoll li wieħed jixrob ħafna ilma fil-waqt li tingħata attenzjoni speċjali lill-anzjani u dawk il-persuni vulnerabbli. It-temp mistenni jibqa' xemxi u sħun f'dawn il-jiem bir-riħ se jkun ħafif mill-punent ma jistru, fil-waqt li l-inqas temperatura mistennija tkun ta' 27 grad Celsius. Però kollox jindika li mhux se jkollna mistrieħ misħana hekk kif skont tbassir mill-Uffiċċju Meteoroloġiku, it-temperatura se tkompli taqbes l-40 grad Celsius sa nofs il-ġimgħa d-dieħla bl-indiċi UV titlaq għal 12. Din il-mewġa ta' sħana qed tolqod diversi pajjiżi madwar l-Ewropa, buħud minnhom jirreġistraw temperaturi rekord.